Inħossni kburi li nagħmel parti mill-Knisja Maltija u ċertament li ser nibqa' niftakar fil-ħafna tajjeb illi hawn fil-qlub ta' bosta illi jagħmlu parti minn din il-Knisja missjonarja li tiftaħ qalba għal ġid tal-Ispirtu. Kliem il-Kardinal ġdid Mario Grech fl-omilija tiegħu waqt il-konċelebrazzjoni solenni ta' Rat il-Ħajr għall-ħatra tiegħu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Kardinal kompla li f'Ġesu Kristu għandna nsibu l-mistrieħ mill-madmat illi kull wieħed u waħda minna xi darba jew oħra inħabtu wiċċna miegħu b'kull forma u pis tul il-mixja ta' ħajjitna. Mhux darba u tnejn jibda jotor taħt il-pejs. Jiena jiġuni f'moħħi il-piżijiet tal-familja, pereżempju. Il-pejs tal-mart, il-pejs tat-tmexxija. Il-Monsinjur Grech insista li għandna bżonn niftħu aktar qalbna l Ġesu Kristu u nsiru nafuh aħjar. Għaldaqstant appella lil komunità ekleżjali sabiex jagħmlu l-qabża li hemm bżonn fil-mixja tal-Knisja Kattolika filwaqt li insista li l-Knisja m'għandix tibqa' taħt il-perċezzjoni f'għajnejn il-poplu bħala il-gwardjana tal-etika iżda dik illi twassalna għal Ġesu. Fakkar li hemm baħar jaqsam bejn stqarrija ta' fidi u prattika bejn ħajja personali u pubblika għax fi kliemu din hi reliġjożità u mhux reliġjon. Il-Kardinal Grech li huwa wkoll is-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet saħaq illi jemmen illi għal mument il-Knisja għandha tirtira minn ċerti oqsma biex verament insaħħu aktar it-twemmin tagħna. U għasellem lill-kongregazzjoni preżenti bi kliem il-Papa Giovanni Paolo II meta żar pajjiżna l-ewwel darba u qiegħed illi ser iħeġġeġ lill-Papa Franġisku biex anke hu jiġi iżurna. Qabel ma telaq għalilna jien sejjer Ruma u lil Pietru ngħidlu li l-Knisja li waqqaf Pawlu għadha vibranti. Hekk ukoll se nagħmel jien. Meta niltaqa' ma' Pietru tal-lum u allura ma' Franġisku, jien ħanejdlu li hawn f'pajjiżna hawn Knisja ħajja. U ser ngħidlu fittex ejja żurna għax hawn poplu li qed jistennik bil-ħerqa biex jilqek b'dirajh miftuħa. Matul iċ-ċelebrazzjoni il-Kardinal il-ġdid kien assistit fost l-oħrajn mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna u n-Nunzju Apostoliku Alessandro De Rico. Fit-tmiem il-qudiesa l-Arċisqof Scicluna sellem u ringrazzja lil Kardinal Grech filwaqt illi preżentalu pittura illi turi lil Madonna tal-Istennija in-Nisrani tmelles żaqqa waqt illi tistenna li twellet lil bina Ġesu. Preżenti fil-Konkatedral fost l-oħrajn l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u s-Sinjura Grech kif ukoll il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella.